Preview. Preview. Il-lejla tajba, għal kaminija tajba, musta nejdilkom li tiegħi ħażina ta' imma qed tistenna x'ħajġrillu. Ifhem, Slavia Praga ma serqu xejn, tim ħażin mhumiex, biss ta' min jinnota wkoll li Roma kienu fl-ewwel post kienu għadhom bla telfa f'dan il-grupp, kif kont diġà spjegajt anke fuq programmi oħra li konna tkellimna fuq l-Europa League. Huwa grupp abbordabbli, kien fundamentali li ntrebħu l-ewwel tliet logħbiet minħabba l-fatt li kien hemm diġà 9 punti, allura tal-lum stajna naffordjaw li tintilef. Bdil prassi naraw li ħafna timijiet jimxu biha, mhix xi ħaġa li għamluha jew inventaw ar-Roma jew Mourinho, imma ħaġa li fit-kompetizzjonijiet Ewropej ċerti timijiet u llum ukoll qed rajna id-disfatta ta' Liverpool għalkemm fil-finalet la ħejġibuhom draw imma tħassrilhom dak il-gowl ġustament minħabba l-handsball ta' McAllister, allura tistennija. Tgħidli għalek istennija. First of all, il-ħadd li ġej għar-Roma xi ħaġa kbira, hemm id-derby. Diġà beda jinstema' il-klima derby u rajna il-botta u risposta bejn Sarri u Mourinho. L-derby ta' Ruma huwa xi ħaġa kbira ma nafuhiex il-bieraħ. U hemm min isostni li hu Rumani li kien nippreferi naqa' serja bien ma nirbaħlek u l-uniċi punti li nġib fil-lik ikunu fid-derby, ġifieri. Mela, aħna nagħmlu round up ta' din il-ġimgħa ta' Roma. Ħadd l-għadda kif nafu, ir-Roma rebħu b'mod għalkemm kien meritat li jerbħu imma kif ix-xejra tal-logħb jinstennejt li ġejja xi disfatt oħra. Fil-fatt il-logħba mal-Lecce nafu li għalkemm anke l-kommentatur Taljan kif spjegajtilkom tajjeb fl-aħħar programm li kellna fuq il-lig kienet mistħoqqa l-rebħa ta' Roma ġiet b'mod mhux daqshekk li jinżel għasel speċjalment meta tkun taf li inti armajt tim biex tiċċallenġja mal-ewwel erba'. Il-futbol nafu x'inhu, biss anqas nippretendi li r-Roma kif spjegajt nhar il-Ħadd jgħaddu minn Kalvarju biex jerbħu lil-Lecce. Il-Lecce għaddej għandhom tim sod imma b'kull rispett kellek tara il-flejes li ntefqu fuq Lecce u l-flejes li ntefqu fuq Roma hemm avvarija kbira u din ma nistenniex. Mela, x'ġara il-Ħadd. Wara l-logħba bil-kemm issemmew Slavia Praga għalfejn. Mhux għax Slavia Praga mhumiex tajbin, imma il-moħħ diġà qiegħed hemm u l-logħba il-futbol apparti milli huwa fiżika huwa llum logħba tal-moħħ. Il-moħħ jiddomina f'ċerti partiti, nafu li Mourinho għal dawn l-affarijiet m'hawnx coach naħseb esper daqsu jilab ħafna bil-moħħ li ma naraħkix li hija xi ħaġa ħażina, imma kif bdew mal-ewwel bdejna bl-argument li l-Lazio ħelabu 3 u Roma ħelabu 5. Jiġifieri diġà skużawni, bdejna bl-implikazzjoni li hemm l-avarija tal-mistrieħ. Issa, kellu wieħed jiġġudika mela għandek tim vera labħu mill-Lazio ma kellhom logħba ħarxa mal-Feyenoord għax jien inħobb nsegwi l-futbol kollu
Jiena lija fejn ara ballum ikun hemm jiena preżenti noqgħod nara. Huwa delizzju tiegħi huwa xi ħaġa li nħobb għalkemm kif forsi qed tinnotaw għal min ma jafnix ma nħobbx nikkummenta bil-passjoni ma nikkummenta u ngħid dak li hu. Għax nemmen li l-verità hija sagrosanta. Mela, eżatt kif spiċċat il-logħba Sarri diġà beda jattakka lil Mourinho li ħanilabu ma tim tax-xejn u hekk u li m'għandniex għalfej ħafna remizoli biex tintlab il-logħba u f'imbagħad naraw replika ta' Mourinho fil-fatt ir-replika fejn kienet li mhux sew li sar jitkellem hekk u s-soltu storja minn rebaħ ammont ta' tazzi u minn rebaħ xejn li jien għalija bir-rispett kollu għalkemm Mourinho rebaħ dawk it-tazzi kollha jien għalija xjottu li jagħmel ma' Roma. Sissa għalija kelli nagħti vot fuq l-andament tar-Roma mar-Roma ta' Mourinho għal-flus li qed jieħu u għal-flus li qed jintefqu minkejja li hemm diversi diffikultajiet, naħseb kelli nagħtih vot u nagħtih 5.5. Tgħid li għalfejn tagħtih 5.5. Iva, meta tqis li Mourinho dan huwa l-coach li nomat li u kif jgħid li u kif juru l-fatti huwa rebbieħ. Ta' kull ma nexxielu jagħmel Ruma u erbaħna Conference League u bil-ħniena. Bil-ħnien erbaħnija. Ma nogħdux nagħmlu ħafna b'dil Conference League bir-rispett kollu. Anti għalhekk ikollok manager tajjeb biex il-production tkun tajba. Issa l-oħra rajt, konna żventurati vera fil-finali u saru diversi deċiżjonijiet kontrina kontra t-tim tar-Roma li jaffettwaw imma nkunu ċari wkoll. Kien hemm fejn stajna laqna l-logħba qabel aħna. Ma nogħdux niddendlu dejjem ma l-istess affarijiet. Aħna qed naħdmu biex ikollna tim kbir. Jew jiġi l-każ u flok nisfruttawh ma naħduhx. Issa fuq l-logħba tal-lum. Kif rajt it-tifel illum minħabba li konti nimsiefer fuq impenji ta' xogħol. Għalli beda jifraħ għax mort nixbru għalih training, tajtu dik is-surprise u dlonk id-diskors ta' għana ma' Luigi kien fuq kif kienu waqt it-training li ftit inħaqtu jitrenni għax kont għadni kif ġej mill-aeroport, u mbagħad dawwarna d-diskors fuq il-lob tal-Liverpool u tar-Roma rispettivament li labu l-lejla fl-Ewropa League. U l-ewwel argumenti li kien miegħu għax għalkemm għandu 9 snin u matur u pjaċin nitkellem joqgħod il-raġel żgħir u kien għajnu mimli li ħajerbaħ. Qedlu l-lejla Luigi qedlu ħanejlek qedlu tinsix li miraħ ġdid, qedlu jgħiruna ċimiterju, qedlu l-lejla dak l-ambjent ħajkonna ġewwa d-dar. U dawn babba bidix jifhimni qedlu ħanejlek Luigi qedlu l-lejla kemm għal-Liverpool u kemm għal-Roma mhux se tkun passiġġjata imma ħad tkunu logħbiet diffiċli minħabba diversi fatturi. L-ewwel nies minħabba l-fatt li kemm għal-Liverpool u kemm għal-Roma isu hemm tiġa dik iċ-ċertezza ta' kwalifikazzjoni. Qedlu apparti minn hekk ma tix tqis ma tix tinsa punt ieħor li dawn jkunu qed jilagħbu away it-tnejn li huma ma' timijiet li għadhom biċ-ċans li jikkwalifikaw u dawn it-timijiet jagħtu l-utmost kollu tagħhom. Kif rajna anke kif meta tara l-initial lineups kemm ta' Liverpool u kemm ta' Roma llum kellek diversi players fundamentali neqsin li mbagħad daħlu fil-kors tat-tieni taqsima biex forsi r-riżultati du. Imma li llum għalija Brian Cristante u wieħed mill-pedini fundamentali ta' Roma ma bedix dak jagħti messaġġ ċar. Jagħti messaġġ li aħna mhux ma rridux nedħu l-logħba imma li l-impenn tar-Roma mhux se jkun bħal tas-soltu. Apparti minn hekk ukoll tara lil Belotti li kien parti mill-iskwadra ġeneralment Belotti jidħol bħala sostitut. Il-logħba li nitilfu Drosgur stennejtu. Imma it-telfa wkoll ġifieri f'dan l-ambitu kif ġraw l-affarijiet aħna ċċettom. Missa ningerger tgħidli nippruvaw nifhmu Karl imma kif inti nara l-ħatter u mal-leċċe u toħodha daqshekk bi kbira mbagħad illu ma xliftu ma għandek isek reazzjoni issa normali isu ma ġara xejn. Meta jkollok 45 sena tkun ilek fid-dinja tal-futbol tibda tifhem u tara ċerti affarijiet u ċerti affarijiet jibdew jaqgħu weħedhom. Li llum malija tlifna,
ovvja, it-tim tiegħek ma pjaċir jitlef, min jieħu pjaċir jitlef, jien żgur li le. Imma meta tara l-istorja u dejjem affarijiet jiġru b'mod rikorrenti u di kifet jien ukoll tiġi semmejt qabel kemm Roma u kemm Liverpool mhux ma ħarġux biex ma jimpenjawx ruħhom, imma ma ħarġux isu 100% dawk it-timiet li meta tgħid qegħdin hemm dawk il-plejers tgħid qed nistenna rebħa hija storja oħra. Il-logħba kif nafu bdejna anke biż-Viljar Gowler u naqbel ġifieri, jekk ma naqbel fuq xejn fuq ma' Mourinho fuq din l-istrateġija li juża tazza biex jagħti ċerta esperjenza lil ċerti plejers, naħseb hija xi ħaġa tajba u li mhux Mourinho biss jagħmel imma jagħmlu diversi coaches, speċjalment meta jkunu coaches qed jiġġieldu fuq ċerti franz. Ma nirridux ninsew. Il-plejers mhumiex tal-ġebel, qed ikun hemm lob ta' spiss, lob intensiv u x'inhu, għax għalkemm illum ir-Roma ma labux ma' xi kbir, ma tix tinsa l-fatt ukoll li marru ġo pajjiż ieħor u dawn l-intrigi kollha. Issa bħala logħba stennejt li Slavia Prague di ħatkun għalihom il-logħba within inverted commas ta' ħajjithom għalihom dawn huma timijiet li m'għandhom xejn jitilfu plus hekk għal daw il-plejers li jkunu jixtiequ forsi jagħmlu s-salto di kwalità fejn is-soltu jagħtu lejn 70-90% illum jagħtulek mhux il-100 imma 200% għalfejn għax jużaw it-tieqa tal-Ewropa minħabba l-fatt li jkun hemm ħafna nies qed isegwu li mhux normalment isegwu kampjonati bħal huma ċ-Czech Republic u affarijiet hekk, allura dawn il-plejers jieħdu l-okkażjoni biex juru t-talent tagħhom biex min jaf. Forsi dawn jirnexxielhom ukoll jagħmlu dak is-salto di kwalità u jispiċċaw jilagħbu ġo leagues ferm iktar ikkwotati bħal huma s-Serie A jew il-Bundesliga jew Franza jew Spanja, ġifieri il-logħba fimni. Slavia Praga ovvjament kellhom iktar minn logħba, rebħu b'mod meritat, rebħu b'ġiex gow sbieħ, Roma wkoll kellhom l-okkażjonijiet tagħhom li dawn fallewhom, għal xejn imbagħad naraw li u di ma qbilx ma' mbagħad ma' Mourinho jiena, jien nemmen ħafna di. Meta għandek plejers bħal Dybala, Renato Sanchez u affarijiet hekk. Lob bħal da taf kif huma dawk it-tip ta' plejers, taf kif il-fraġilità tagħhom ma nirriskjomx. Minħabba l-fatt li anka f'dan lob għax anka in kontemporanja ta' bdejt nara l-logħba tal-Liverpool minħabba t-tifel jafu jiġru faws fuq ċerti plejers darba minnhom niftakar ukoll weġġa Salah u fl-istess imbagħad weġġa wkoll Dybala so tittoqgħod attent ħafna u għalhekk naqbel li once li qisu r-riżultat miġjub għalkemm xejn m'hemm ikkonfermat u anke s-sektar u iktar ir-Roma b'din it-telfa minħabba l-goal leverage ġew second place imma kellek tara jekk dawn ħelabu għall-kontinwazzjoni biex jibqgħu għaddejjin fit-tellieqa biex javvanzaw fl-Ewropa League hemm dik is-siq ġewwa. Issa, kemm hu tajjeb li tevitanti t-tieni post huwa tajjeb ħafna għax tinsix dawn mbagħad jerġgħu jiġu seeded u allura hemmhekk jibda jsir l-impenn biss issa l-kompetizzjoni nafu tiġi ma' B jew tiġi ma' Z huwa relevanti għax issa kif huwa wara dal-group stages jibdew l-stages fejn do or die. Fejn jaqtawlek rasek jew taqta' tagħhom inti ġifieri jiena nemmen li jekk inti trid tieħu tibqa' tavvanza f'dawn il-kompetizzjoni trid tagħti il-100% tiegħek f'kull logħba. Biss il-logħba fortunatament għar-Roma ma kellniex injuries għax dik li qatt nara minħabba l-logħba fundamentali li ġejja nhar il-Ħadd. Il-Ħadd hemm id-derbi tiġa beda fil-fatt ilu ġimgħa li beda d-derbi bid-dikjarazzjoni kemm ta' Sarri u kemm ta' Mourinho, nispera li d-derbi li jmiss mhux se jkollna ovvjament il-Libanes allura mhux se jkollna l-extra player mal-Lazio, nispera li jkun derbi sabiħ, derbi li jintlab fi klima sportiva, jew qed minn dawk li mhux l-ewwel darba li assistejt xi derbi nittama li ma jkunx hemm aktar mill-rivalità sportiva ma jkun hemm rivalità kodarda għax jiena li tuża l-isport biex inti
tiġġielet tagħmel vendikazzjoni tu hekk hija qatt kodard u nispera ħafna li nhar il-ħadd jekk Alla jrid għalkemm ħad tkun logħba tens naraw li tkun logħba bi spiritu sportiv u għala le. L-aqwa min ikun fil-ground jirbaħ. Għallum ħaniqafaw, insellem il dawk kollha li jsegwu r-roħna tagħna u nawguralkom issa it-trasmissjoni tajba permezz ta' kollega tiegħi is-sur il-Milanist Magri li għandu bid-daħqa fuq fommu wara. U koll hemm il-ħabib tagħna Kert tal-Arsenal ukoll insellmilhom minn hawn it-tnejn kollegi tiegħi u lilkom eżis li tseguna fost il-ġimgħa u anke fil-weekend nawguralkom nisbaħ lejl ta' mistrieħ u jekk Alla jrid nerġa' nkellimkom nhar it-tnejn wara d-derbi. Notte. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nilqakom Kert, il-YouTuber ta' Arsan, għal programmi għal Mixzone. Fejn magħkom kont nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ tal-gruppi tal-Champions League bejn Arsenal Seville. Kienet rebħa meritata u wirija tajba ħafna mit-tim tal-Arsenal. Tista' tgħid Seville l-ewwel xut tagħhom fil-logħba ġej fin-95th minute, xut ta' Mariano. Ġifieri u rejna biċ-ċar id-dominanza assoluta mill-ewwel minuta sal-aħħar. Ma ntajnihom l-ebda spazji, kollu nippressawhom għoli. Rajna diversi players li verament kellhom logħba tajba ħafna, speċjalment fil-opinjoni tiegħi għalija man of the match kien Gabriel Martinelli. Martinelli l-bieraħ l-affarijiet li beda jagħmel kien impeccabli, unplayable tista' tgħid fuq il-linja. Il-ħwallu taħ verament problemi kbar, ma qabax kaptu, jinkollu jiġri warajh. Gabriel Martinelli huwa plejer verament promettenti, ma ninsewx il-plejer kull maswina 7 miljuni u għalija 7 miljuni huwa bargain għal futbol tal-lum u ħadd jaf kif ġie l-futbol. Kenna diversi plejers ukoll neqsin tista' tgħid, kenna Jesus, Odegaard, Smith-Rowe, Partey s-sajdu ukoll, season barra, Inketja ukoll weġġa. Għanna xab injuries, nittamaw li ma jdumux merġaw jkunu maħna, speċjalment players importanti bħal Partey u Jesus. Partey kif ġajet jifandu season barra, pero Jesus nemmel li wara international break, nemmel li jirkupra u jirġi jidħol fit-tim. Kentu reba logħba tal-grupp, kienet rebħa verament importanti, titfana fil-qoċċa tal-klassifika tal-grupp fuq l-ewwel post. Għalkemm kulħadd jaf li on paper konna aħna l-aqwa tim fil-grupp u s'issa qed jidher biċ-ċar ukoll fil-pitch bid-9 punti li ksibna. Kull ma jonqos 9 punti oħor biex ngħaddu għall-fażi li jmiss
Biss però mhux importanti li tirbaħ il-grupp, għax mhux billi tgħaddi. Ġek tiġi t-tieni għandek nar possibilità li tagħmel timid aħjar minnek, daw li rabu l-grupp ukoll. Ġek tiġi t-tieni tista' tiltaqa' ma' Real Madrid, li Real Madrid tista' tgħid ħadu l-ewwel post, Bayern Munich ukoll tipprova tevita daw it-timijiet. Għalkemm jekk ma tibqa' tavanza f'xi jew żgur tiltaqa' xi minnhom. Però kollox jista' jiġri, nemmen li l-logħba tal-bieraħ żgur li kienet mistħoqqa, rebħa mistħoqqa. Biss irdu naraw nżommu l-konsistenza tagħna u għall-logħba li jmiss nerġgħu nagħturi appal tal-bieraħ u nġibu 3 punti importanti għandna bżonn fil-lig. Qabel l-logħba tal-bieraħ konna ġejjin minn ġiex telfiet infila, mu għalli għafġandim għatmu aċċettabli, għal Declan Rice ukoll wara l-logħba. Klab bħal Arsenal ma jistax jafford li jiġi minn 3 telfiet infila. Bieraħ għalija kienet statement win, rebħa meritata bla dubju kif ġajet. Biss importanti li nżommu l-konsistenza għall-logħbi ġejjin, għandna Burnley, mbagħad nifqu l-international break, u mbagħad nerġgħu nibdew il-ġimgħa ta' wara u kif ukoll nerġgħu niltaqgħu għall-logħba ta' Champions League li jmiss home Lens li importanti li nġibu il-punt li għandna bżonn, 3 punti jkunu iktar aħjar xi nistgħu tgħid irbaħna l-grupp ukoll. Diment tiġi mill-logħba ta' Sevilla PSV għax PSV din fiċ-ċans ukoll li jirbħu l-grupp huma wkoll biss però rebħa favorina tista' tfisser ħafna. Nixtieq nsemmi performance ta' ċertu players, bieraħ għalija fl-huma difiża għal back four Gabriel, Bladda Żball, Saliba, logħba wara oħra, Juri Biċċarli u għal aqwa difensur fil-lig u jiena ma jidux għax jien bias imma il-fatt li tgħidhom ma tistax qatt maqdar il-Saliba jiena għalija dik l-età il-mod kif jilgħab, l-eleganza fuq il-ballun, il-kalmizza meta jkollu ballun, xi ma jkollux il-ballun ukoll biex jiddifendi. Għamel żball boom jirkupraħ mill-ewwel. Player impeccabli pletidu fit-tim. Jalla jdum magħna wkoll ma ntamawx li jkunu ċertu timijiet li u żgur ħajkun hawn li jitfgħu offerta għalih. Ben White ukoll Ben White ilu konsistenti għaddu ta' lob, forsi kien ħażim l-lob ta' West Ham fil-Carabao Cup, biss però l-pija kull lob Ben White. Dejjem ikun tajjeb ħafna għalina. Ben White ukoll lob importanti fit-tim, right back tajjeb ħafna kif ġajt ngħid. Left back Tomiyasu tidher biċċalli wkoll ħapoż Zinchenko bħalissa. Tikun tajjeb ħafna Tomiyasu, il-trekking tiegħu x'intilfu l-ballun, kif jirġigu pa' shape, kif attakkaw ukoll dawk l-overlaps, dawk il-body feints bil-ballun, Tomiyasu wkoll jixraqlu li jibda issa wkoll. Nemmen u bla ħanejt mhux ħammur il-bot, nemmen li Tomiyasu biex jiddefendi aħjar minn Zinchenko, bl-ebda dubju. Biss però ma' Zinchenko jilab stil ta' futbol differenti, mod iktar inverted, jidħol għan-nofs, jirċievi l-ballun, idur, seb jisħabu iktar avanzat il-qoddim. Jiġifieri għandna biex indawru sistemi daw iġiex fullbacks. Raja l-bieraħ Raja fil-fela ma kellu xejn jagħmel tista' tgħid, però distribution balls tiegħu kienu tajbin ħafna, long passes ukoll, low passes u through balls. Il-nofs, ġeneral il-Havertz u Jorginho fl-imkien, għalkemm ma jġbuni xejn tabbu fl-imkien, il-bieraħ kienu verament tajbin ħafna, speċjalment Jorginho, dak il-killer pass ġaċċen bejn id-difiża biex ġab il-Saka waħdu ma Saka għata ballu n-nef sutru sart tafana fil-vantaġġ. Declan Rice 100 miljon ħanibqa' ngħidha di jalli 100 miljon misruqa minn West Ham, żgur li jiswi iktar l-plejer.
ma tanaqqat jizbalja id-drive tiegħu bil-ballun. Il-kontroll ta' kif iżomm dak il-bilanċ biex ma jinqabadx dak li huwa holding midfielder kif suppost fil-logħba moderna bla bda dubju, żgur li huwa bda importanti għan-nazzjonal ukoll. U nittamaw li jibqa' bil-konsistenza li qed jilgħab. Havertz kellu logħba tajba ħafna wkoll, kulħadd jaf kemm jaqalha ħejt fuq social media Havertz, biss però li f'nimma tiegħi żgur li kien ħaqqu applaus kbir għal tal-bieraħ. Saka wkoll player konsistenti ħafna għalina. Il-bieraħ verament kien tajjeb fil-gowl. Kxin irnexxu li jibqa' line mad-difensuru jiġu waħdu. Trossard huwa player importanti. Dejjem hemm differenza meta jidħol mhux meta jibda, però l-bieraħ beda u verament kien strumentali. Beda joħloq ħafna ċansijiet ukoll, żomm il-ballun biġ-ġissaqaj. Huwa player kif suppost ukoll fil-logħba tal-lum u l-mod kif irridu nagħmlu aħna. U jien għalija kif ġet of the match il-bieraħ għalija Gabriel Martinelli il-wirja tiegħu tal-bieraħ kienet strumentali. Immur fuq ix-xellok minn fuq l-lemin jaqta' n-nofs jibqa' dejjem mal-linja. Iżomm il-ballun. Beda jagħmel l-impossibbli issa tgħid. Martinelli għaljem of the match bla dubju. U żgur mhux forsi ħafna support jaqblu miegħi. Gabriel Martinelli għandu aktar xofri. Kultant nemmen li jagħmel iktar affarijiet minn Saka, nemmen li jkun ta' għajnuna fit-tim. Il-mod kif jilagħbu, il-mod kemm imur dirett meta nafu kemm ma tantx nħobbu xutjaw minn barra u jkun dak il-plejer li jaqta' nofs u jaqta' cross il-barra biex ħadd jixtieq first timer. Għalija Martinelli tridu fit-tim ukoll u jalla jżomm din il-konsistenza li qed jilgħab biha. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, se ngħaddu għar-riklami, kif nġu għamel riklami ħajjidħol Joseph Magri biex jagħti l-analiżi tiegħu bejn Milan u PSG. Grazzi u nsemmi kulħadd. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin prezzijiet għal ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba l-kulħadd, speċjalment il-dawk Milanisti. U nistgħu ngħidu li qegħdin f'nofs il-ġimgħa jew iktar minn nofs il-ġimgħa bit-bissima fuq fomna wara wirja stupendi li t-tim tal-Milan għamel kontra l-Paris Saint-Germain. Li nistgħu ninsew. Jew aħjar nneħħu naqra il-memorja tal-partiti koroħ li kellna kontra Juventus, Paris Saint-Germain ġo Franza, Juventus u Udinese. Onestament, mort tal-partita, mux mort insomma, bdej tal-partita mbeżab qalbi maqtuwa, għax ovvjament it-tlet gows u l-wirja ta' fl-ewwel round kontra Paris Saint-Germain
ma stajtx inneħħiha minn moħħi, però nista' ngħid illi it-tim tal-Milan kollu u jekk ikolli nagħti rating lit tim tal-Milan mhux ħanqod insemmi players nagħtihom rating pjuttost perfett kollha kemm huma mid-goalkeeper sal-attakk għal wirja eċċellenti li kellna. Bidu tajjeb mill-ewwel, il-ġilja tajba ta' Leaw illi naħseb erġa' rajna Rafael Leaw fil-forma tiegħu u dak huwa Rafael Leaw, dak huwa li għandu paga ta' 7 miljuni fis-sena, dak huwa Rafael Leaw li jrid jilab għal flok tal-Milan u mill-ewwel ċans tal-Loftus-Cheek illi naħseb mill-prestazzjoni tiegħu rajna għalfejn il-Milan konna din nkunu batuti fin-nofs għaliex naħseb kien l-aħjar plejer tul il-logħba kollha b'ġirjiet mill-aqwa b'saħħa kbira. Komunikazzjoni uża l-enerġija tiegħu naħseb il-mod illi fix-xahar li kien ilu nieqes naħseb daħal tal-imod illi juri illi wera illi huma u sħabu mhumiex għaż-żuffiet kif iż-żuffiet tagħna ċertu klabs fil-jiem meta konna ħażin. Nibdew mid-difiża Calabria, Tomori, Tiaw u Teo Hernandez. L-unika żball illi sar illi ġi l-gow tal-PSG illi tefa l-PSG b'daqqa tal-ras tal-ex difensur interis ta' Skriniar li tefa l-PSG fil-vantaġġ. Minix ħammaqdar id-difiża, però nemmen illi meta tkun qed tilab partiti kontra tim bħal huwa l-Paris Saint-Germain, tim li huwa b'saħħtu fl-Ewropa u fi Franza, ma tistax inti tagħmel dawk it-tip ta' żbalji li tħalli plejer waħdu jista' jkun li provaw id-difensur provaw jilagħbu għal offside. Però nemmen illi Skriniar ma kellux jitħalla waħdu fl-ebda moment għaliex ovvjament il-gow ta' PSG l-istorja setet tkun ħafna differenti. Ġifieri onestament qed ngħid id-difiża x'mhux ħanqod ngħid li kien tort ta' Calabria jew ta' Tomori jew ta' tiegħu, ma nemminx li huwa ta' Teo Hernandez għaliex Teo Hernandez kien fuq il-pożizzjoni tiegħu in-naħa l-oħra, ġifieri naħseb il-Teo Hernandez barra minn din l-equation. Però mbagħad rajna go mill-isbaħ rabbuxa ta' Rafael Leaw wara ġirja tajba bejn 4 difensuri li qassam il-ġeru illi mbagħad laqa tajjeb Donnarumma qed ngħidu Donnarumma ħanispjega għal xiex li mbagħad wara rabbuxxata ta' Leaw ġibna drom mill-ewwel u hemmhekk tara l-qalb ta' tim li vera rid iġib it-3 punti importanti illi issa tefawna ġiex punti taħt il-Borussia u punt taħt il-PSG u issa jmisna konfront dirett mal-Borussia illi jekk Alla jrid tiġi rebħa li nispera li tiġi rebħa titfana l-ewwel fil-grupp ta' Champions League. Il-grupp tal-ewwel 4. Ovvjament naħseb il-Milanisti aktar kemm stennew il-partita tibda, aktar stennew il-ex goaler ta' Milan Donnarumma jiġi fil-logħba. U qabel nkomplu fuq il-logħba kien hemm min kritika l-atteġġament tat-tifożi del-Milan fil-konfront ta' Donnarumma. Jiena mhix ħawad niddejjaq ngħid hemm min ma jaqbilx miegħi u jista' jkollu kull dritt, però iva di kienet mod mhux ta' tajjir però li wieħed irrid jiżvoga it-tradiment li ħass mont il-goalkeeper Gigio Donnarumma. Ħanispjega għal xiex dan huwa tifel illi tela minn tal-Milan meta kellu problemi Milan appoġġjawh, meta kellu membri fil-familja illi kienu morda il-Milan enuh ferm finanzjarment u meta l-ura fil-2017 plejer ta' 18 sena ingħata paga ta' 7 miljuni ġifieri bażikament il-Milan tawh illi rid. Però ovvjament imbagħad għall-oppost li kien għamel Sandro Tonali li naqqas il-paga kien dakinhar biex baqa' mal-Milan. Il-kapten Davide Calabria illi qal illi il-Milan hija t-tieni ġilda tiegħu. Donnarumma kien qal l-istess, imma bejn il-kliem u l-fatti hemm il-baħar jikkumbatti. Għax imbagħad malajk telaq malaj marx inra l-flus għalkemm nemmen illi ġielu Mino Raiola. Nispera li ma jidrilix fil-għaxija xmejjed, ma apparti nemmen li kien hemm Mino Raiola, però jekk inti verament tħobb il-klab nemmen li għandek tibdel l-aġent biex tibqa' mat-tim tal-Milan bħalma kien għamel plejer
tan-Napli jew tal-Lazio, onestament naf li Napli jew Lazio u insejt min kien. Kif kien għamel ukoll l-ex captain ta' Inter Javier Zanetti, kif kien irrifjuta offerta Paolo Maldini meta Alex Ferguson prova ġibu ma' Manchester United u qallu jekk trid tikkowċa li ejja kowċa l-Manchester United, ejja kowċa l-Milan. U Del Piero wkoll issa għalkemm jiena Milanis Del Piero huwa l-aktar mument eżemplari għaliex meta l-Juventus ġew irrelegati fl-2006 kien ġie kuntattjat mid-diriġenza ta' Manchester United u huwa bażikament għallhom grazzi però jiena il dan il-klabb nixħa nabbandu naħma tal-vapuret jereq. Hemmhekk tara l-qalb ta' daw il-plejers li sfortunatament bħal Del Piero Zanetti u Maldini llum naħseb m'għadekx is-sit. Jew rar is-sit. Però nduru issa fuq il-logħba. Naħseb il-logħba tagħna l-erba' tagħna l-tlieta skużawni kienet boost li torrielna l-moral biex anka fl-Italja nibdew biktar konfidenza u nelbu il-kriżi li tħallna fiha dan l-aħħar xahar. Għalkemm ħanamel punt importanti. Istemma ħafna meta wara l-logħba tal-Udinese Pioli out, Pioli barra u hekk. Ma jfissirx li r-rebħa li kiseb u t-tattika tajba li juża nhar it-tlieta li għadda tneħħi kull tip ta' pressjoni jew jista' jgħid iva rbaħ kontra Paris Saint-Germain ħanibqa' hemm. Definittivament mhuwiex il-każ għaliex ovvjament nispjera illi jdawru ukoll riżultati fl-Italja. Naħseb illi mbagħad wara d-draw tal-Eja u naħseb l-asta tal-PSG li naħseb kien l-aħħar ċans li PSG kienu perikolużi tul il-partita xumbat nemmen il-difiża tal-Milan, speċjalment fuq Kylian Mbappé, għadu 100% u nixtieq ngħid proset il-kaptin ta' Milan, Davide Calabria, illi żamm il-Mbappé u kulħadd jaf għal-level ta' plejer li huwa Kylian Mbappé, nemmen li biex iżomm il-Calabria mintix qed iżomm il-Joseph Magri, mintix qed iżomm plejer li mhux tal-level, iżomm il-Kylian Mbappé wieħed mill-aqwa plejers fid-dinja u l-iktar illi għandu ġirja. Spiċċat l-ewwel taqsima Milan kienu aħjar, però fit-tieni taqsima ħaġa li naħseb rari tara mhux mill-Milan biss ma minn kull tim, il-Milan kienu ħafna aqwa mill-ewwel taqsima. Cross tajjeb ta' Theo Hernandez illi wkoll bħal Rafael Leao resab il-forma tiegħu illi tefa' li b'daqqa tal tajba ta' Oliver Giroud qeleb il-Donnarumma u tefa' il-Milan fil-vantaġġ. Nemmen illi kien hemm xi għajdut minn ċertu ġurnalisti li m'għandhomx għall-qalbhom il-Milan illi għax Rafael għamel il-fa fuq Hakimi li mu vera xejn fil-vera sens tal-kelma Rafael Leao nhar it-tlieta il-Hakimi daħnu. Il-verità hija li l-Hakimi daħnu. Ma kienx hemm mumenti fejn tlifna ballun għalkemm l-unika żbalji li saru kien f'ċertu passes, però ovvjament tiġi waqt il-logħba żammejna riżultat prestiġjuż illi kellna bżonnu. Meta iktar bdejna nitlu lejn l-aħħar tmiem tal-partita ġifieri mill-75 minuta il-qudiem nemmen illi aktar il-Milan aktar ħadmu mod ta' difiża u l-unika aħbar ħażina li kellna illi inġeri ta' Pulisic li mbagħad daħal Krunic u Okafor li kienu it-tnejn illi nbidlu, però jiena l-unika disappunti li għandi li Pioli reġa' daħal il-Krunic, onestament ma nafx tip ta' kuntatt, jista' jkun hemm preferenzi, jista' jkun ħbiberija, m'għandix kummenti kif Pioli jibqa' jilgħab il-Krunic meta bħalissa naħseb qed ikollu performance pjuttost fqar. U jidher illi wara illi dal-istib kontra ċeħa jistieħu Reinders u Musa li tnejn kellhom prestazzjoni mill-aqwa naħseb Musa kemm ilu mal-Milan l-aqwa prestazzjoni tiegħu kienet kif mhux ħajibdallax lo ħajibdal Krunic. Nisperaw illi niksbu riżultat kontra Lecce. U naħseb kieku ma kienx Donnarumma li naħseb beda jizvog it-tajjir biex uġab għalih l-aploba, rridu ngħidu l-verità sfortunatament, l-aploba tajba ħafna fejn ġab is-sejfs ta' Plikis ta' Tomori u Theo Hernandez u iktar ma bdejna nitlu fil-logħba meta inbidel Leao ma' Okafor ġab sejf tajjeb fuq Okafor illi jiena rajtu ġewwa u kont diġà dejtna ta' xkrita b'wieħed u mbagħad kont ħatal il-partita però l-logħba baqgħet għaddejja sal-aħħar u t-tim tal-Milan ma qatax qalbu u rnexxielu jeleb il-Paris Saint-Germain.
U onestament jiena għal minn ma jafx wieħed mill-coaches li nammira huwa Luis Enrique illi anka meta Spanja ġew eliminati mit-Taljani fil-21 ġew fil-jota tal-2020 għax kienet saret sena wara ħabba l-Covid qal li l-Italja ħaqhom jgħaddu u l-istess konferenza li tagħna li tlieta qal li l-Milan kien ħaqhom daw it-tlet punti għaliex kienu ħafna aħjar mit-tim tiegħu. Jiena nammira għax huwa jitkellem dak illi huwa. Fuq nota oħra nispera illi dan ir-ritmu li labna bih nilabu bih f'kull logħba. U onestament naħseb illi għal-kemm il-man of the match ħada Rafael Leao li naħseb kienet meritata, però kienet tkun meritata aktar li kieku ħada Loftus Cheek. Hemmhekk wara il-prestazzjoni tiegħu rajna illi Milan ħassew ħafna u nispera li ma jerġax ikollu inġeri oħra tul dan l-istaġun għax huwa plejer li huwa bżonn news kemm bħala midfielder u anke bħala communicator ma' sħabu. Nistgħu ngħidu l sissa għandna ġimgħa pożittiva jien l-Milanisti għax milli jidher il-leġenda ta' ex Milan Zlatan Ibrahimovic qiegħed fil-viċin li jitħabbar illi jerġa' ikollu post fid-diriġenza tat-tim tal-Milan u hemm bżonn xi ħadd li jifhem fil-futbol bħal huwa Zlatan Ibrahimovic li għandu qalbu ħafna il-klabb tal-Milan. Sissa mill-informazzjoni li ħarġet l-laqad bejn Jerry Cardinale li huwa l-President ta' Milan u Zlatan Ibrahimovic huma pożittivi ħafna u suppost il-ġimgħa dieħla se jkun qed jieħu postu bħala fid-diriġenza tal-Milan. Però naħseb illi diġà kien hemm xi kuntatt bejn il-players u bejn Ibrahimovic u nemmen il-prestazzjoni li tajna nhar it-tlieta nemmen li Ibrahimovic jista' jkun ta' effett pożittiv fuq it-tim tal-Milan biex jaqgħad id-dressing room bħalma kien strumental kemm ma ħafna meta rbaħna l-Scudetto fl-2022. Jiena naħseb kull player naħseb ħaqqu rejtoli, però l-Pioli jekk kont ħadd tiħdem minn pena ir-rating tiegħu niżel 7 wara illi reġa' daħħal ir-Radek Krunic minflok Adli. Jiena naħseb illi Krunic jekk f'Jannar trasferment naħseb l-ewwel wieħed illi għandu itir u nisperaw illi kontra Lecce jagħti prestazzjoni mill-laqwa biex inġibu 3 punti ferm bżonjużi li għandna bżonn fil-kampjonat Taljan għax jekk alla ħares qatt nerġgħu infallu kontra Lecce li huwa tim li qed jagħti battikata lil kulħadd, tim żagħżugħ, tim b'enerġija, nemmen illi nkunu naħseb kważi barra mill-ġirja għal kampjonat jekk ovvjament l-Inter u l-Juventus jibqgħu għaddejjin bil-fażi pożittiva illi għaddejjin bħalissa. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, nittama li aħna l-Milanisti nhar is-Sibt li ġej nagħlqu l-ġimgħa bit-bissima qabel immorru għall break tan-nazzjonal illi nisperaw fil-mulej li ma jerġax ikun hemm injuries. Nirringrazzjaw dejjem il-sponsors tagħna Game Brain Care, El Catalan, The Barbershop u Spaces. Jiena nerġa' nkun magħkom nhar is-Sibt, grazzi wkoll il-ħbib tagħna Kert u Karl Parnis u qabel nixtieq nagħlaq il-ħabib tagħna Karl Parnis semma punt tajjeb illi nispera illi Roma Lazio d-derbi Roma nhar is-Sibt niltaqgħu fuq ambjent sportiv. Jiena nemmen naqbel miegħu perfettament, però nemmen li kull logħba għandha tkun mod sportiv u f'kull logħba jintuża rispett. Sfortunatament lejliet il-logħba ta' Paris Saint-Germain u Milan kien hemm ġlieda qawwija bejn il-partetari ta' Milan u Paris Saint-Germain illi kien hemm xi partetari minn naħat li ġew feruti gravi. Jiena nemmen illi dawn l-atteġġamenti m'għandhom ikunu fuq l-ebda tim għaliex ovvjament qegħdin nagħtu eżempju ħażin għal ġenerazzjoni li trid titla'. Qabel nagħlqu għandna kumment ma' Release Jean-Pierre Chantal, ħabib tiegħi Jean-Pierre Chantal insellimlu. Fl-opinjoni tiegħi sieħbi li dis-sena labna l-ewwel logħba bil-full team, iridu niftakru li għandna Benacer għadu barra. Iva naqbel perfettament 100% illi Benacer għadu barra, nemmen li fin-nofs ma' Loftus Cheek u Rangers nemmen li jkunu kopjata li jkunu grupp tajjeb ħanejtek, mhux ħanuża l-kelma koppja xi jkunu tlieta u iva hemm bżonn li biex nibqgħu nkunu dan it-tim hemm bżonn li l-injuries li kellna 13 il-plejer
ma jerġgħux ikunu jidher illi wkoll ħajiddeputta Chukwueze nhar is-sibt li ġej flok Pulisic li nispera li wkoll għadu dieħel minn injury jagħmel l-istess ħaġa bħal Loftus-Cheek. Dak kien kollox minn naħa tiegħi niltaqgħu nhar il-ħadd li ġej għall-analiżi Milan Lecce sa dan it-tant nixtieqilkom il-weekend it-tajjeb u nirringrazzjakom tal-li kontu magħna. Ciao ciao, Forza Milan.